provi ġodda jkomplu jikkonfermaw l-involviment ta' nies qrib il-Partit Laburista li huma involuti direttament fl-iskandlu tas-serq mill-benefiċċji soċjali. Dan skont xhieda li tkellmu fl-aħħar sigħat ma' Net News. F'intervista esklusiva ma' dan l-istazzjon, persuna li viċin ħafna ta' professjonisti involut f'dan ir-rekit spjegat kif il-proċess li wieħed irid jgħaddi minnu biex jieħu benefiċċji soċjali li ma ħaqqux jieħu u wieħed faċli. Dan hekk kif dan il-psikjatra Malti jitħallas 5,000 euro fi flus kontanti sabiex allegatament jiffalsifika dokumenti mediċi li jwasslu għall-approvazzjoni ta' fondi mill-benefiċċji soċjali għal persuni li m'għandhom l-ebda kundizzjoni medika. Naf persuni fil-viċin tiegħi ħafna illi hemm ċertu psikjatra illi dan tmur għandu jitolbok 5,000 euro u jaddik boarded out. Meta inti tkun tbieħ is-saħħa, ma jkollok l-ebda kundizzjoni b'xejn ġifieri. F'din l-intervista komplu jissaħħu l-provi kontra l-Partit Laburista u l-Gvern e kif il-psikjatra li allegatament jipprovdi dokumenti folots huwa persuna b'konnessjonijiet b'saħħithom fil-Labor. Psikjatra huwa laburist kbir u għandu konnessjoni ma' ministri laburisti. Jiġifieri hu involut fil-politika jew għandu l-konnessjonijiet tan-nies involuti mal-Partit Laburista? Le, għandu konnessjonijiet ma' ministri laburisti. Tantu hekk li l-psikjatra dejjem skont ix-xhieda li jingħatajna u magħrufa l-għajnuna li joffri fis-serq tal-benefiċċji soċjali, serq li jinħeba permezz tal-konnessjonijiet tiegħu fil-Partit Laburista. Huwa b'saħħtu ħafna. B'saħħtu ħafna fis-sens illi ma tista' tagħmillu xejn. Jista' jibqa' dejjem dil-ħaġa għax il-Ministri Laburisti dejjem ħajaqbżu għalih u ħajjaraw kif joħorġuh minn dil-biċċa xogħol ta' frodi għax hija frodi li qed jagħmel. Jiġifieri il-Ministri Laburisti l-Gvern essenzjalment Jafu il-psikjatra u x'qed jagħmel. Eżatt. Huma aware tas-sitwazzjoni. Iva aware ħafna. Il-persuna li tkellmet magħna semmit ukoll individwu viċin tagħha li jieħu l-benefiċċji soċjali mingħajr ma għandu l-ebda kundizzjoni medika, flus li ilu jieħu għal dawn l-aħħar 10 snin taħt il-Gvern tal-Labor. Kemm ilu għaddej li qed jieħu l-benefiċċji? 10 snin. 10 snin. Jiġifieri qegħdin ngħidu kemm ilu Gvern Laburista. Eżatt. X'hekk. Eżatt. Intant il-persuna stqarret li l-istess individwi li qed jieħdu l-benefiċċji soċjali b'ċertifikati mediċi falsifikati imorru għax-xogħol tagħhom ta' kuljum. Dan ifisser li l-Gvern qed japprova li persuni jieħdu benefiċċji soċjali għax ma jistgħux jaħdmu minħabba l-kundizzjoni tagħhom meta fil-verità xorta qed jaħdmu ta' kuljum. Dawn in-nies li qed jieħdu il-benefiċċji soċjali miktubin li għandhom kundizzjoni serja u li ma jistgħux jaħdmu. Taf nies li huma hekk li qed jieħdu l-benefiċċji u li xorta jaħdmu? Kollha jaħdmu. Il-persuna li tkellmet ma' Net News spjegat kif quddiem dan ir-rekit skandaluż tħossha traduta mill-Gvern ta' Roberta Bela dan hekk kif qed jippermetti serq u frodi minħarq il-poplu Malti, serq mill-persuni li jaħdmu ta' kuljum biex jaqilgħu lejxin tagħhom, serq mill-persuni li veru għandhom bżonn il-benefiċċji soċjali. Jiena ħassejtni traduta mill-Gvern, speċjalment meta jiena naħdem inħallas it-taxxa u l-bolla u naf li dawn ittieħdu mill-taxxa tiegħi għal xi ħadd li mhux vera għandu bżonn dawn l-affarijiet. Xejn Riolo, Net News.